Numru kbir ta' kumpaniji barranin jinsabu mħasba għal fatt li l-infrastruttura ta' Malta mhix preparata għal żieda fil-popolazzjoni. Dan mistenni jkun rifless fl-istħarriġ tad-ditta EY li ser jiġi ppubblikat nhar l-erba' waqt il-konferenza Future Realised. Skont it-Times of Malta, 90% ta' dawk li wieġbu dan l-istħarriġ jaħsbu li Malta għandha diversi nuqqasijiet fis-settur tal-infrastruttura u bekk mhix preparata żieda fil-popolazzjoni li qed ibassar il-Ministru tal-Finanzi. Il-Ministru tal-Finanzi kien fil-fatt ammetta li bil-mudell ekonomiku preżenti sas-sena 2040 il-popolazzjoni ta' Malta se tisplodi għal 800,000 persuna. Dan l-istħarriġ ta' ditta EY wera kif dan in-nuqqas fl-infrastruttura ta' pajjiżna qed iżid titħassib fost l-investituri barranin li jkunu qed jaħsbu biex jinvestu f'Malta. Apparti minn hekk dan il-fatt jibni fuq istħarriġ ieħor li tiġa sar mill-EY u li wera kif 93% taż-żgħażagħ jemmnu li l-istat tal-ambjent qed jiggrava ma' żmien, speċjalment bl-iżvilupp eċċessiv u traffiku. Diversi surveys oħrajn li wettqu fl-aħħar xhur ukoll rew kif dawn l-istess problemi huma ta' tħassib kbir għal Maltin. Kien għalhekk li din il-ġimgħa l-Partit Nazzjonalista ppreżenta viżjoni ta' eċċellenza għal pajjiżna u mudell ekonomiku li permezz tiegħu igawdu tassew il-familji Maltin u Għawċin.